In-nies li s-sibt fil-għaxija attendew għal festa laħam fil-biċċerija pubblika setgħu japprezzaw ukoll inizjattiva li għandha lan terġa' tibda l-produzzjoni tal-parċmina f'Malta, sena li kienet ipprattikata lokalment iżda ntilfet mal-medda taż-żmien. Il-proġett huwa kollaborazzjoni bejn il-Biċċerija Pubblika u l-Fondazzjoni tal-Arkivji Notarili, kif spjega d-Direttur Ġenerali tal-Biċċerija Pubblika Stefan Kakija. Aħna qegħdin innaqsu il-materjal li narmu li huma il-ġlud tal-ħaruf u tal-gidin u nitrasformaw f'parċmina li mbagħad ħajkunu qegħdin jintużaw mill-Arkivji Notarili fil-legatura u fir-restawr ta' manuskritti differenti li għandhom bħala arkivi u dan allura se jkun qiegħed jifranka il-riżorsi lill-Arkivji Notarili illi flok jimpurtaw għaspejjeż kbar materjal minn barra ħajkunu qegħdin jużaw il-ġlud tagħna il-parċmina manifatturata fil-biċċerija biex jużawhom għal proċessi ta' konservazzjoni ta' manuskritti min-naħa tagħhom. Ovvjament da kollu fl-istess ħin qed igawdi raħħal ukoll li ħajkun qiegħed ibih il-ġlud għal dan l-iskop. So the people from the whole world could come to learn how to make parchment and also learn maybe about conservation of manuscripts. So that's the way how to preserve this disappearing craft. Il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refalo intwera l-proċess kif issir il-parċmina u kummenta li t-trasformazzjoni tal-ġlud prodotti sekondari li sal-lum kienu jintremew hija ħidma li turi l-impenn min-naħa tal-Gvern għas-sostenibilità u għall-preservazzjoni kulturali.